Dibattitu dwar il-liġi tal-IVF bejn il-ferat tan-nisa fi ħdan iż-żewġ partiti ewlenin ra li nisa Laburisti jagħmlu numru ta' proposti filwaqt li l-Moviment Nisa Partit Nazzjonalista ikkritika biss. Iktar minn 24 siegħa wara li l-Moviment Nisa Partit Nazzjonalista infexx jattakka proposti li saru minn nisa Laburisti, dawn tal-aħħar innotaw kif mingħand l-MNPN ma ħarġet ebda proposta. Nisa Laburisti fakru li sottomettew 10 rakkomandazzjonijiet wara li fit-30 ta' Lulju il-Kumitat Interministerjali dwar l-IVF stieden lil partijiet kollha interessati kif ukoll lil pubbliku ġenerali biex jibgħatu suġġerimenti tagħhom biex ikun evalwat il-qafas legali tal-IVF. Nisa Laburisti saħħu li s-suġġerimenti tagħhom saru wara diskussjoni ma' partijiet interessati, inkluż professjonisti u anke koppji li għaddew jew għaddejjin mit-trattament f'pajjiżna u anke barra minn xtutna, kif ukoll wara ħarsa lejn xi jiġri f'pajjiżi Ewropej. Għaldaqstant nisa Laburisti stiednu lil Moviment Nisa Partit Nazzjonalista biex minflok ikunu negattivi u ħsibhom biss biex jikkritikaw, jippubblikaw il-proposti li għamlu lill-Kumitat dwar l-IVF, dan biex il-poplu ikun jista' janalizzhom.